Għaliex jikbru id-deżerti? Jgħidu li darba d-dinja kienet mimlija siġar, frott u fjuri. Xmajjar bilma nadif u frisk kienu jsaqqu l-eliqi u l-ġonna. L-annimali l-iktar selvaġġi bħal l-ljuni u t-tigri kienu jilagħbu mal-ħrief. In-nies kienu qed jgħixu fil-paċi mingħajr ma kienu jafu x'inhu dnub. Raġel xwejja u twajjeb qalilhom: "Qaluli biex ngħidilkom li se tinżel ramla fuq l-art kull meta n-nies ikunu mqarrbin." Għal ħafna snin in-nies qagħdu attenti li ma jiġġieldux, sakemm darba żewġ bdiewa kellhom xi jgħidu bejniethom fuq ġemel li t-tnejn qalu li kien tagħhom. Kif ħarġitilhom kelma ħażina, niżlet fuq l-art ramla waħda, ramla żgħira li ħadd m'għanduna biha. Mill-kliem għaddew għal xi ġlieda u r-ramel sar gozz. In-nies daru miegħu u qalu lil xulxin: "Ukoll jekk inkunu ħżiena ħafna, iridu jgħaddu ħafna snin biex dan ir-ramel jikber daqshekk li jibda jdejjaqna?" U n-nies saru mqarrbin filwaqt li bdew jgħidu l-gideb u jiġġieldu. Maż-żmien bdew ukoll il-gwerer u r-ramel li beda nieżel għadd tas-siġar, il-frott u l-fjuri u anke x-xmajjar. L-annimali ħarbu biex ifittxu x'jieklu u x'jixorbu. L-iljuni u l-ħrief ma baqgħux iktar ħbieb. It-tagħlima tal-istorja. Mela din l-istorja tgħidilna li d-deżerti ġew għax in-nies ma baqgħux jħobbu lil xulxin. Aħna nħossu ħafna sħana fis-sajf u l-ħin kollu nixorbu l-ilma nadif u frisk. Imma fid-deżert mimli ramel jaħraq diffiċli jsibu l-ilma biex jixorbu. Ir-ramel ma ġiex f'daqqa, imma ramla għal kull ħaġa ħażina, żgħira jew kbira li jagħmlu n-nies. Aħna nistgħu bil-mod il-mod ma nibqgħux tajbin? Nibdew minn kelma li mhux suppost ngħidu, ngħiru, nikdbu, niġġieldu u nagħmlu dak li mhux sew. Aħjar li nagħmlu dejjem it-tajjeb u ngħinu lill-oħrajn biex huma wkoll ikunu bravi bħalna. U allura ma jkollniex deżerti, imma jkollna l-ilma, il-frott, il-fjuri u dak kollu li hu sabiħ u tajjeb.